Jien dafni nafa żmien twil, ovvjament. Qabel ma talt fil-ġurnalizmu niftakar kont għamilt waħda minn daw il-Q&A's ħelwinek fi żmien is-Circle, kelli xi 20 sena, kien għadha tibda dafni wkoll. Intervistajt lilha ġifieri? Modot ngħidlu 30-35 sena ilu. Aħna kellna speċi snajda l-love-hate relationship, imma inkelli argumenti ma' Dafni, ma kontx naqbel ma' Dafni fuq ħafna affarijiet. Fuq xiex? Jena li mod kif jekk inti laborist bnidem ignorant pastas medjokri wek qatt ma ħbilt magħha. Jiġifieri, ċertu insulti ma kienx hemm bżonn. Ma dak jiena, U kont tikkonfronta ġieli fuq dawn l-affarijiet? Darba minnhom tkellimna fuq, kon nikla u tkellimna fuq kif għandna nikkonfrontaw ċertu. Ir-reazzjoni tagħha x'kienet? Kienet sistema ta' kidba li għalija għandek tiktibhom dwar affarijiet hekk huma. Let's face it, Dafni bdiet brand ġdida tal-mod kif issir ċertu kidba, ġvina. Imma waqt minna ħal-oħra Dafni mbagħad skop għamlet erba' tistejjer lejn l-aħħar ta' ħajjitha fenomenali. Bidlet il-pajjiż. Mhux hekk. Kif kienet bħala persuna, kif kienet? Mistħija ħafna, tkellima biex tkellmek, ġifieri ma tantx kont nafa sew ta' ġifieri. Ma kienx feroċi daqs il-kidba tagħha. Laqqas xejn. U kulħadd kull min jitkellem fuq Dafni laqqas xejn, anzi, kważi bniedem mistħija. Naħseb wieħed mill-iktar drabi li ħassejtni emozjonat fuq dan il-podcast kien meta kelli Caroline Muscat hawnhekk. U qalt l-istorja ta' meta kienet fl-istess kamra ma' Dafni, Caroline irċeviet l-aħbar, anke ngħidha issa jaqbadni l-bart. Caroline irċeviet l-aħbar illi m'għadix marida, u tirtot bidmuħ fajnija Dafni tabbraċċa minn wara u jitanqu. U ma kienx tafa daqshekk dak iż-żmien. Ġifieri naħseb kienet empatika ħafna. Dafni mbagħad kellha l-kidba tagħha kien fenomenali. Ġifieri jiena tajt anke l-affarijiet li jiena ma naqbilx magħhom il-kontenut, imma l-Ingliż li kellha. Naħseb ftit kien hawn nies jafu jekbu daqsajn. Anka ġifieri fuq blogs internazzjonali. Fenomenali l-kidba tagħha kienet. U l-speed. Mela tlaqna?